Poesia maltija spissi servi ta' ispirazzjoni għal mużiċisti ta' pajjiżna. Fost il-maestri li mużikaw il-poezija maltija, insibu lil Dominic Gallia, li permezz tal-jazz u elementi oħra, iproduċa għal mużika l-poeziji ta' diversi kittieba, fostom Dun Karm, Carmenu Vassallo u Ruzar Briffa. Poezija naħseb ta' salant iktar nies meta tagħmilha forma ta' kanzunetta. Għax qed titkanta wkoll u jiddependi wkoll it-tip ta' melodija li jkollha wkoll jekk kunx tal-widna jew tkunx iktar u dinha taħdem skont il-vers li jkollha l-poeżija. Hemm patrija qadima ġewwa fija x'imkien fejn ma jilħqux l-idejn mgerfxa. L-ewwel ma tiġi l-idea, jekk ngħid eżempju ħa nagħżel poeżiji romantiċi tal-perjodu romantiku Dun Karm, Ruzar Briffa, Carmenu Vassallo, Anton Buttigieġ. Allura naħseb li l-melodiji għandhom ikunu fuq dik it-tema anke l-armonija li tuża. Però meta kelli l-idea nikteb xi ħaġa tal-qaw mill-letterarju bħal l-album Uħġaġa, anke t-tip ta' tonalità għamilta daqxej relatata mal-metafori, xil metafori dak iż-żmien inbidlu fil-epoka moderna ta' s-sittini. Li qed jgħidu li żgħid faslu matriċi li tistampa bil-miljuni. Li nikkonsidra s-suġġett tal-poeżija naturalment, ir-ritmu tal-vers u l-istrofi kif qegħdin imqasmin u anke minn ħajkanta. Ġie li ktibta mbagħad rajt għall-minija adattata u għażilt il-kantant wara, ma ħafna drabi isek pakkett sħiħ tisma' l-kantant tgħidiha għal dak il-kantant tajba l-kantanta. It-tema tal-lirika jien eżempju speċjalment ta' Ruzar Briffa studjajtu bħala studju kritiku u studjajt il-poeżiji tiegħu u kont nafuq ixed nikteb il-poeżiji kważi kont nafhom bl-amment. It-tematika u s-suġġett tal-poeżija importanti. Nipprova nibqa' leali għall-forma tal-poeżija, nibda minn fuq nibqa' għaddej s'isfel. Ġieli jkun hemm każi bħal nagħtu każ tifħira lil Malta ta' Gian Anton Vassallo li utilizzajna l-ewwel strofa bħala ritornell insabiħa Malta tagħna mhux għax Malta nfaħrek jien. Jiġifieri użajni aktar minn darba. Imma ma tantx huma spissi dawk. Nħobb nagħmilha sħiħa kif inhi miktuba u nimmużika. Bħala awturi romantiċi ħadimt ħafna fuq Dun Karm, għamilt album sħiħ jismu Anja u għandi ieħor fil-kexxuni, għandi sett ieħor preparat. Carmenu Vassallo ħadimt album ukoll, għamilt ieħor fuq Ruzar Briffa. Li nista' ngħid il-favorit tiegħi jismu Karba għax il-poeżiji kont studjajthom sew allura kont nafhom iktar mill-oħrajn. Għandi oħrajn miktubin ta' Anton Buttigieġ eżempju u oħrajn moderni bħala Kille Mizzi, Oliver Friġieri, Joe Friġieri għandi ħafna lest. Però l-iktar awtur li ħdimt miegħu jiena bla dubju naħseb huwa Ray Mahoney li għamilt xejn inqas minn musical sa' parti songs. Proġett ommi su minnu telaq kollox. Rrid nagħmel album lill-ommi Dorin Gallia li għalkemm kienet ilha tkanta ħafna snin ma kellix album. U kont qed nistudja naqra credits tal-Malti flimkien mal-mużika l-Università u inkludejt il-kanti Lena li kienet li hija l-ewwel poeżija li nafu biha Maltija u żgħid ta' parti mill-ewwel teżi. U minn hemm sparkja kollox bdejna dal-proġett fuq il-poeti romantiċi u żgħajna il-metafora ommi
kif jara Dunkarm. L-om naturali, l-om spirituali, l-om l-sim Malti u omna il-pajis. Intlaqaw iktar mill-li ħsibt, tajja, pax ġili nkunu anka nħodu kafe ximkien u jersqu leja, leja ommi u jisaqsu għakem toġobni, eżempju, dik il-kanzunetta lill-ommi, jow jajdu la tal-fanal, ta' tantom butiġieċ, il-kebbis tal-fanali. Għal-kebbu ma' kanzunetti, speċi ħafna minnis jiftakru li studjawom l-skola, u jinkem stajt zammejt li namillom melodija ħelwa biex dak li jkun meta tismaħħa ma jiddejjaqx, ma jamarax fil-messaġġ huwa profond tagħhom dak kanzunetti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.